Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu t-tifkir Santa Margarita tal-Iskozja. Il-ħsibiet li għandi għalikom jgħid il-mulej huma ħsibijiet ta' slim u mhux ta' ħsara. Meta ssejħuli jiena nismakom u nerġa' niġborkom minn kull fejn batkom il-sira. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq, narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu il-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejta Alexia Baldacchino. O Alla, inti imlejt li Santa Margarita tal-Iskozja bimħabba kbira l-foqra. Għamli bit-talbu l-eżempju tagħha, aħna nkunu ġbija ta' tjubitek fost il-bnedmin, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Wara dan ħarist u wara rajt bieb miftuħ fis-sema u l-leħen ta' qabel li kont ġa smajtu jkellimni qisu tromba qalli. Itla' hawn ħanurik x'għandu jiġri minn dan. Minnu fih ħassejtni merfuħ fl-ispirtu u rajt tron imwaqqaf fis-sema u wieħed bil-qiegħda fuq it-tron. U d-dera ta' dak li kien bil-qiegħda kienet qisha dera ta' ħaġra tal-ġaspru u tal-kornalina. U madwar it-tron awsalla donna smerald. Madwar it-tron 24 siġġu u fuqhom bil-qiegħda 24 xieħ lebsin l-abjad b'kuruna tad-deheb fuq rashom. Mit-tron rajt ħerġien bera u ħsejjes u rat u 7 torċi mixewla qudiemu li huma s-7 spirti ta' Alla. Quddiem it-tron rajt ukoll bħal baħar tal-ħġieġ qisu kristall u f'nofs it-tron u madwaru 4 ħlejjaq ħajjin, kollhom għajnejn minn quddiem u minn wara. L-ewwel ħlieqa ħajja kienet donna Iljun, it-tieni ħlieqa ħajja qisha oġol, it-tielet ħlieqa ħajja b'wiċċ ta' bniedem u r-raba' ħlieqa donna għajkla t-tir. U l-4 ħlejjaq ħajjin kull waħda minnhom b'6 ġwienaħ. Rajthom kollhom għajnejn kemm madwarhom u kemm minn ġewwa. Lejl u nar ma jifqu qatt itennu Qaddiż, Qaddiż, Qaddiż. Il-mulej Alla li jista' kollox, li kien u li hu u li ġej. U kull darba li l-ħlejjaq ħajjin jagħtu glorja u ġieħ u rat il-ħajr lil dak li qiegħed fuq it-tron u li hu għal dejjem ta' dejjem, l-24 xieħ jinxteħtu quddiem dak li qiegħed fuq it-tron. Jagħtu qima lilu li jgħix għal dejjem ta' dejjem, iqiegħdu l-kuruni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu: Jistħoqlok mulej Alla tagħna li tilqa' il-glorja u l-ġieħ u s-seta għax int ħlaqt il-ħlejjaq kollha u huma kienu u nħolqu bir-rieda tiegħek. Il-kelma tal-mulej.
Għaddiż, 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 il-Mulej Alla li jista' kollox. Il-Mulej Alla li jista' kollox. Faħru lill-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smawiet qawwija tiegħu, faħruh għall-imejja l-kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Għaddiż, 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 il-Mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daq tat-tromba, faħruh bl-arpa u ċ-ċetra, faħruh bit-tambur u bis-sfin, faħruh bid-daq tal-kordi u tas-sfafar. Għaddiż, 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 il-Mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daq qawwi taċ-ċimbali, faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-Mulej. Għaddiż, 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 il-Mulej Alla li jista' kollox. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom jgħid il-Mulej biex tmorru tagħmlu il-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għal parabola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kien min għal-jom li s-salt Natalla kienet se tidher minnu fih. Mela qal, wieħed raġel nobli sefer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu tom 10 minjiet u għalilhom ħadmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kien joboduh u bagħtu ambaxxata warajh biex jgħidu ma rridux lil dan is-sultan fuqna. Ġara li meta ħa s-saltna u reġa' lura bagħad isejjaħ lil dawk lil qaddejja li kien tom il-flus sabiex ikun jaf kif ħadmuhom u x'qalgħu. Resaq l-ewwel wieħed u qallu, Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 minjiet. Qallu, sewwa għaddej tajjeb, la darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira, ħu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġett tieni wieħed u qallu, Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 minjiet. U li dan ukoll qallu, u inti ħu taħt idejk 5 tibliet. U l-ieħor qallu, Sinjur, l-aħħar wieħed, għaw nara il-mina tiegħek li jiena żammejt merfuqa f'maktur għax inbżajt minnek u billi inti bniedem aħrax li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu, fuq klimek stess nagħmel ħaq minnek ja qaddej ħażin. Kont taf li jiena bniedem aħrax infittex dak li ma ħżinx u naħsaq dak li ma żrajtx, mela għax ma morx tqiegħed flus il-bank biex meta niġi kont niġbidhom bl-imax. Imbagħad qal lil ta' madwaru, ħudulu l-mina watuha lil dak li għandu 10 minjiet. Qalulu, imma Sinjur għandu 10 minjiet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min m'għandux jittaħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dawk l-edewwa tiegħi imbagħad li ma rridunux insaltan fuqhom, morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm mixi l-qudiem mal-oħrajn. Il-kelma tal-Mulej. Nagħmlu sib qasir. Mela eżis, kemm kienu jidhru ingrati dawn n-nies lil dan is-sultan tom u bagħthom jgħidu lil ma jridux isaltan fuqhom.
Naturalment, mill-komplement tal-parabola ma jidhirx li dana is-sultan kien kattiv, anzi, tant illi l-bosta persuni fdalhom il-ġitt tiegħu biex iħadmuh. U hawnhekk eżis naraw l-ingratitudni hija kelma qasira imma kemm tfisser ħafna. L-ingratitudni hija sentiment li forsi mingħajr ma nafu nesprimuha wkoll fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Kemm jgħaddu ġranet, ġimgħat, xhur u snin, u forsi l-bniedem ma jaqafx ftit 5 minuti biex jara lil dan Alla li ħalqu, dan Alla li qed jipprovdilu, dan Alla li qed jeħsaħtu, dan Alla li qed imexxih u x'qiegħed jiftakar fih. Veru li għandna ħafna xogħol, però mhux ħaġa kbira tħalli 5 minuti kull ġurnata u tgħid ħanara ftit jien ir-relazzjoni tiegħi mal-Alla kif inhi. Jiena ngrat lejh u galantom miegħi għax jagħtini dak li neċessarju. Allura jiena m'għandix niftakar fih u ngħidlu grazzi mulej għax mingħajr il-qawwa tiegħek min kapaċi nagħmel xejn. U allura forsi nafu wkoll nesprimu wkoll fir-relazzjoni tagħna ma' Alla importanti. Qisu ninsew it-tiba kbira li wera u għadu juri magħna l-mulej u bħal dawn n-nies nuru li ma rridux isaltan fuq il-ħajja tagħna il-mulej Ġesu. Tkun ikbar disgrazzja li ma nħalluhx isaltan fuqna u ġofina. Allura nkun qegħdin nagħmlu bħal dak li ben il-ħali li rid jgħix il-bot mid-dar tal-missier sakemm iżda induna li tilef kollox. Jista' jkun jiġrinnek. Eżis jekk inkunu miġildi mal-bambin nitilfu kollox. Nitilfu kollox. U allura importanti ngħidu l-mulej Ġesu nirringrazzjak ta' dak kollu li qed tagħmel miegħi mingħajr ma jistħoqli, ma jxraqlix. Imma l-mulej iħobbna, il-mulej jgħadirna, il-mulej ma jieħux għalih, il-mulej jissapportina, imma rridu noqogħdu attenti li kemm jista' jkun nuruh imħabba mhux ingratitudni bil-wieqfa. Aħna u nfakru illum eżempju sbieħ ta' ħajja nisranija li tatna Santa Margarita Reġina tal-Iskozja. Nitolbu lill-Alla illum il-grazzja li nitalmu minna kif nagħtu xhieda tat-tieba tiegħek quddiem id-dinja. Tħalli qatt mulej il-Knisja tiegħek nieqsa minn eżempji sbieħ ta' qdusija bħal dawk li tatna Santa Margarita bħala Reġina tal-Iskozja u bħala li rabbiet 8 ulieda fil-biża' t'Alla. Nitolbu dawwa l-fema tas-setanin tal-onja tad-dinja biex jitalmu minn Santa Margarita kif jgħixu ħajja li toġob lilek billi jużaw is-setat u l-ġid li jkollhom skont l-ispirtu tal-Evanġelju. Nitolbu ħadd tkun Santa Margarita eżempju mill-isbaħ għall-ommijiet kollha biex bħala jrabbu lil uliedhom fil-biża' u fl-imħabba t'Alla. Nitolbu saħħaħ fina imħabba kbira għall-foqra u għall-imsejknin tad-dinja biex bħal Santa Margarita ma nonqsu qatt ngħinuhom fil-ħtiġijiet kollha tagħhom. Nitolbu u fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Mulej Alla tagħna, il-qattar bridin nagħmlulek illum fit-tifkira Santa Margarita tal-Iskozja. Watina li tkun dejjem għalina eżempju ta' imħabba għall-foqra u ta' xhieda ta' tjubitek quddiem id-dinja bi Kristu Sidna.
imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti mid-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qamolej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel jaħna li qegħdin infakru l-opra ta' imħabba bla ista ibnek nitwettqu bl-imħabba tiegħek u tal-proxmu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum nerfgħu qlubna l-fuq nisuħ ħajr lill-mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullum kien roddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battulna bħala Salvatur u feddej mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawm minn l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 milli Alla tal-eżerċitu smetu l-art mlija bil-glorja tiegħek osanna fil-ola tas-smewit imbirek minn ġej fisem il-mulej osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġrad il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi mulej tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u għam minn bejn imwita xu l-mulej kuli koppa timil kuli l-sin jistqar Ġesu il-mulej. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddu lek ħajr għax oġbok tilqana u qoddimek biex naqduk. U mitċokontan nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek Alexia Baldacchino li jogħġbok issejħilha għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Ekku kol f'ibnek u bħal ibnek tirxoħx tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzam mala Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Issirna li inti tismew jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum qatina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lil minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-demi. Eħlisna tolbuk mulej minn kull demi. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan l-ġisem
بالدم قدستيك اخلصني من اختيتي كلها ومن كل حزن زمني دايما في دي لين الكماندامنت تيك وتخليني ننفرد منك. Dan huwa Kristu il-prinċep tal-paċi ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saq tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ngħidu tliet Ave Marijiet il-Madonna f'ġieħ 3 ijiem li damet fil-qabar. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiet. Birka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiet. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiet. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nitolbu. Tmajtna mulej bl-ikel li fih kull għaxqa, is-sagrament tas-salvazzjoni tagħna. Fiċ-ċokontan nitolbu lit-tieba tiegħek biex insir nixpur Santa Margarita fl-imħabba tagħha ħan issieħbu magħha fil-glorja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Infaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, mannula li zibaħanja bil-fer ta' qlub safin, Marija mħanina. Nitolbuk għallimna dejjem morru fil-paċi ta' Kristu.